Nostalġija li ma bħala kif żewġ membri parlamentari reġgħu rifsu mill-ladba l-ġewwa tal-iskola li tant tagħhom memorji u ħbiberiji. It-tnejn filgħodu, il-keliem tal-Partit Nazzjonista l-Agrikoltura u s-Sajt Tony Bezzina u l-Ministru għax-Xogħlijiet Pubbliċi u l-Ippjanar Stefan Zrinżot Sappardi naqdu flimkien u daru l-iskola li darba kienet it-tieni dar tagħhom, Liċeo Vassalli fil-Ħanda. Tony Bezzina li kien student f'din l-istess skola bejn l-1981 u l-1985 spjega l-iskop wara din ir-reunion kemm għall-istudenti u anke l-allima. Opportunità unika li nlaqgħu ex-allima ma' ex-studenti ta' din l-iskola biex nġeddu il-memorju wkoll anke bħala rikonoxximent ukoll għal dawn l-allima u staff li fl-aħħar mill-aħħar bis-saħħa tagħhom inbniet il-bażi edukattiva ta' kull student li kien jattendi f'din l-iskola. Stefan Zrinżot Sappardi minħatija u stqarri li ma jistax jemmen li għadda taqsek żmien meta hu stess kien student fil-liċeo. Għaddew ftit snin mhux ħażin, però ovvjament il-memorji jibqgħu hemmhekk. Tieħu gost li tara li din l-iskola komplit tiżviluppa għaw binijiet mill-aqwa diversi faċilitajiet. Tkun okkażjoni sabiħa li nerġgħu niltaqgħu ma' dawk il-bib tagħna li konna nattendu l-iskola flimkien tant snin ilu. Naraw kif konna dakinhar u naraw fejn wasalna llum. Is-sur mas tal-iskola Alex Pizzuto spjega x-xogħol u dedikazzjoni ma taqta' xejn mill-allima tal-iskola, inkluż dawk li daħlu riċenti biex jippreparaw l-tfal fejn tidħol id-dinja tax-xogħol bħal xogħlijiet fil-ħwienet u lukandi. Net News kellem mal-Head of Network Doreen Said Paċ illi appellat l-ex-studenti sabiex iwasslu messaġġ pożittiv għal ġenerazzjonijiet futuri. Inħarsu l-qudiem għal kollaborazzjoni bejn dawn l-ex-alumi u kif jistgħu jgħinu wkoll l-istudenti tagħna b'modi differenti biex jissapportjawhom ħalli jirnexxu wkoll bħal ma rnexxew dawn l-ex-alumi li se jkunu magħna f'din l-attività. Ir-reunion se ssir fit-13 ta' Settembru fl-iskola stess fejn qed se jkollu l-opportunità li jerġa' jġeddet il-memorji ta' tfulija.